issir kull 3 snin u hija l-akbar konferenza tal-mediċina jattendu numru kbir ta' parteċipanti u kelliema u sservi bħala wirja nazzjonali tax-xogħol li qed isir fil-qasam tal-mediċina f'Malta. Ġew trattati bosta temi. Waħda mis-sezzjonijiet ewlenin kienet iddedikata l-kanċer u l-onkoloġija. Intqal li r-riċerka tal-kanċer f'Malta ilha għaddejja l fuq minn 20 sena u dan ix-xogħol issa qed jitmexxa b'mod aktar strutturat permezz tal-Cancer Research and Innovation Hub taħt il-Ministeru tal-Edukazzjoni. Skoperti kbar m'għadhomx jiġru, ħafna l-iskoperti huma żgħar u kulħadd jikabbar fuqhom. F'Malta saru hemm riċerki varji, riċerki fuq kif il-kanser jikber, kif il-kanser jiżviluppa, hemm riċerki kif titratta l-kanser. Hemm nies li għandhom skoperti f'dal qasam, hemm nies ukoll li għandhom ukoll patents, jiġifieri li għamlu test pereżempju partikolari u li għandhom il-patent għandhom il-liċenzja tiegħu. Nista' ngħidlek li hemm numru sostanzjali biex ngħidlek li hemm 60 ruħ jaħdmu fir-riċerka tal-kanser. Ġew diskussi wkoll temi relatati mal-kardjoloġija, partikolarment fl-oqsma tal-isport u tal-kundizzjonijiet ereditarji. F'dan il-qasam ġew ippreżentati 4 proġetti li juru kif il-qalb tinbidel bħala riżultat ta' attività sportiva intensa u kif fatturi ġenetiċi jistgħu jinfluwenzaw l-evalwazzjoni tal-pazjenti. Malta huwa pajjiż u sintendi jekk għandek xi ħaġa ereditarja din ħadd immultiplika u nafu li xi kultant l-isports jekk tagħmlu f'kwantitajiet ta' bħala sigħat ġifieri ammont eċċessiv jista' jittrigger xi kultant ċertu problemi. U allura importanti li niċċekkjahom dawn in-nies. Abbażi tal-ġenetika llum il-ġurnata anki eżempju niddeċiedu jekk nagħmlux ICD jew tip ta' pacemaker speċjali jekk għandix nagħtu ċertu tip ta' kura jew le. Niċċekkjaw ċertu qraba min u allura sintendi dak li jkun jirċievi kura aħjar. Semma wkoll fatturi oħra li għandhom impatt fuq il-qalb, fosthom it-sokkor, il-pressjoni u mart tal-kliwi. Qal li minkejja l-innovazzjonijiet kollha fil-kura u fil-prevenzjoni, il-mart kardiovaskulari għadu jikkawża l-ikbar ammont ta' mwiet f'Malta u anke fid-dinja.